L-għada tal-pubblikazzjoni tar-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar it-tneħħija ta' restrizzjonijiet fuq art privata tal-Lukanda Fortina, id-Deputat Prim Ministru Ian Borg saħaq li kif joħroġ mir-rapport kemm hu u kemm id-Deputat Krista Ġus dak iż-żmien Segretarju Parlamentari tal-Artijiet inżammu fil-għama dwar il-valutazzjoni tal-kumpanija esterna li stmat it-tneħħija tal-konċessjoni għal valur ta' madwar 18 miljun euro. Spjega li dak iż-żmien l-Awtorità tal-Artijiet kienet għadha kif bdiet tħaddem liġi ġdida fejn il-Ministru ma jkun involut xejn fil-proċess ħlief meta l-Awtorità tirrakmandalu li joħodha fil-Parlament. Tenna li kif qal l-Awditur Ġenerali kemm is-Segretarju Parlamentari u anke l-Ministru ma kellhomx irwol fil-ħidma tal-Awtorità u li saħansitra ġew żgwidati. Żied li l-istima tfaċċat fl-2023 u għalhekk fl-2019 il-Parlament u l-Kumitat Parlamentari ma kellux dik l-informazzjoni li nħbiet minnu mill-Kabinet u l-parlamentari kollha. Fir-rapport tal-Awditur jingħad li dan ir-rapport inżamm mistur minn dak li kien iċ-Chairman tal-Bord tal-Gvernaturi tal-Awtorità tal-Artijiet li mħallef irtirat illum mejjed Lino Farrugia Sacco. Fl-isfond ta' dan id-Deputat Prim Ministru ħabbar li fi żmien qasir se jlaqqa l-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika u matulu se jitlob lill-Awditur Ġenerali jipprovdi dik l-informazzjoni li l-Parlament illa kellu dakinhar u għat m'għandux sa issa. Appella biex il-partit kollha involuti fosthom l-Oppożizzjoni u l-kumpanija involuti jidħlu għal din id-diskussjoni b'mod miftuħ biex jiġi assigurat li jitħallas kull ċenteżmu dovut lil poplu mit-tneħħija tal-konċessjoni fuq din l-art privata li fuqha seta' jsir biss żvilupp turistiku. Fl-2019 il-Parlament approva tneħħija ta' din il-konċessjoni għal 8 miljun u 100,000 euro. Tenna li fid-dawl tal-fatt li l-Awditur qal li l-Parlament iddeċida fuq stampa li ma kienx sħiħa x'kien hemm dokument nieqes, il-Parlament ma setax dakinhar jieħu l-aħjar deċiżjoni. Temm jgħid li għalhekk il-kwistjoni se jitlaħħaq quddiem il-Kumitat Parlamentari biex jiskopri x'inhu il-prezz ġust u fuq kollox biex jiġi assigurat li jinġabar kull ċenteżmu li l-Gvern jixraqlu jiġbor mit-tneħħija tal-konċessjoni fuq l-art tal-Fortina.